Flaqa li saret bejn l-MUMN u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech issemma kif fl-aħħar snin rajna biss li l-Gvern jabbanduna lis-settur tas-saħħa b'detriment tal-poplu Malti Wawġi. Il-President tal-MUMN Paul Ponch fisser kif is-sitwazzjoni fis-saħħa waslet sal-punt fejn l-Isptar Mater Dei mhux ilaħħaq mad-domanda filwaqt li kull faċilità qed tesperjenza nuqqas kbir ta' infermieri. Dan apparti l-soluzzjonijiet tal-Gvern Laburista qed ikunu bla pjan u mingħajr direzzjoni ċara. Dan b'detriment mhux biss tal-pazjenti iżda anke l-ħaddiema f'dan il-qasam tant importanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif din is-sitwazzjoni waslet wara li l-Gvern ta' Roberta Bela berba' il-miljuni ta' euro li suppost kellhom jiġu investiti f'dan is-settur. Miljuni li marru fil-bwiet ta' Vitis u Stewart li ma investew xejn f'pajjiżna, kuntratt li ġie ddikjarat mill-qorti bħala fraudolenti u li sar b'kollużjoni. Bernard Grech qal ukoll li dak li qed iseħħ fis-saħħa mentali huwa naċċettabbli mod speċjali meta tara l-istat li l-Isptar Monte Carmele tħalla fih u l-fatt li l-Gvern warrab il-weda li jinbena sptar ġdid. Preżenti għal din il-laqgħa mal-MUMN kien hemm fost oħrajn ix-Shadow Ministers Adrian Delija, Ivan Castillo u Ian Vassallo flimkien mal-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Norma Camilleri.